Ir-rotta diretta ta' Ħaġar imma Dixem u l-unika servizz li jista' jintuża mit-turisti sabiex iżuru dawn il-postijiet hija r-rotta li titlaq mill-ajruport u mir-Rabat biss. Qabel beda jopera dan is-servizz it-turisti li kienu jixtiequ jżuru dawn it-tempji setgħu jagħmlu użu minn tal-linja diretta li kienet titlaq mill-Belt Valletta. Jiġifieri diretti ma domx jeżistu għal Ħaġari. Mill-belt ma teżistix. Le. Li tista' tagħmel taqbad waħda mill-belt tal-airport u mbagħad mill-airport taqbad it-201. Ħaġar u l-imnajdra huma tempi li ġew ikklassifikati bħala wirt nazzjonali dinji mill-UNESCO u li ta' kull sena dawn jattiraw lihom eluf ta' turisti minn madwar id-dinja. Tempi storiċi li bir-riforma tat trasport pubbliku saru aktar diffiċli minn qatt qabel biex il-Maltin u l-barranin japprezzaw iż-sbuħija tagħhom illi tmur lura eluf ta' snin. Sa dan it-tant il-Forum Unions Maltin fakret illi l-arriva ntrabtet sal-11 ta' Settembru biex tirranġa s-servizz, iżda dan xorta waħda dufjak u inaċċettabbli. Hija qalet li minkejja xi tibdiliet żgħar il-ħaddiema u l-poplu ma jaħsbux li b'tal-linja jaqbillek.